Oriġinarjament kienet il-kappella tas-seminarju għax dak li llum huwa mużew fl-1733 kien imbena bħala seminarju mill-isqof Alferan de Bussan. Kienet il-qalba minn fejn issir il-quddies. Id-dekorazzjoni inkluż l-iskultura, l-amara u l-pittura huma magħmulin b'tali mod li joħolqu mużew ċkejken. Imma kien hemm xi ħaġa nieqsa, is-saqaf, kif qalilna l-Monsinjur Edgar Vella. Meta kont tidħol hawnhekk u tħares il fuq tgħid imma hemm fuq f'dik il-koppla x'fett lilhom bajduha abjad. Monsinjur Vella saħaq li meta mar il-Mużew tal-Katedral bħala kuratur 25 sena ilu minn dejjem staqsa dwar dan in-nuqqas u kien jistenna li jasal il-waqt li jsir stħarriġ xjentifiku ħalli tinqata' l-kundanna. U saru il-tests u r-riżulta illi fil-parti li ċekkjajna ħarġet dekorazzjoni arkitettonika. U naturalment għadna mela ħan nippruvaw nidħlu għal din il-biċċa xogħol u nirrestawrawha u naraw xi joħroġ. Monsinjur Vella jgħid li minħabba li din tbajdet u ntuża wkoll kullu ċelesti li kien qiebes għax saret mal-100 sena ilu ma kienitx biċċa xogħol faċli. L-azzjoni saret fi żmien li l-mużew kien jintuża mill-Ingliżi, tant li anke għamlu fireplaces. B'hekk ħadd qabel ma kien jaf x'seta kien hemm taħt din iż-żeba. Iżda s-sorpriża kienet qed tistenna lir-restawratriċi Amy Xiberras. Però meta sar ir-restawr beda ħireġ full scale dekorazzjoni tromplej, ġifieri l-illużjoni ottika bħalma huwa xenarju tat-teatru ta' motivi arkitettoniċi li għalqu issa l-koppla. U b'dan ir-restawr li ħan inawguraw il-lejla nistgħu ngħidu li llum il-kappella tal-Mużew tal-Katedral hija magħluqa u maquda kollha f'ġojjel, ħanejdu hekk, ġojjel arkitettoniku, dekorattiv u artistiku u storiku naturalment ta' spazju mill-iżjed ħelwin li għandna fi gżiritna. Il-Monsinjur spjega wkoll li għaddejjin ukoll proġetti ta' restawru tisbieħ fuq żewġ sulari fejn hemm is-sala nobile ta' faċċata tal-kappella li se tinfetaħ dalwaqt u li fiha qed tinġabar amara antika interzjata ta' żmien il-Kavallieri. Dan kollu qed isir biex meta l-pubbliku jżur il-mużew ikun jista' jagħmel mixja kronoloġika li tibda mis-seklu 15 u tibqa' sejra sas-seklu 19. Monsinjur Vella spjega wkoll li l-mużew se jkun avventura tfal li għandhom il-kundizzjoni tal-awtiżmu. Mużew huwa spazju ħaj li jagħti esperjenza tantu hekk illi kil-Bimbanerit issa daqt nibdew proġett fejn il-mużew tagħna se jkun l-ewwel Autistic Friendly Museum f'Malta. Barra minn hekk ħajkun mużew li se jkun qed jipprovdi anke kostumi għat-tfal jilbsu meta jiġu tfal mal-parents tagħhom biex il-viżit tkun iżgħet interessanti jażlu kostum li jridu jilbsuh u joqgħdu jiġru jieħdu ritratti biex tagħmilulhom iżjed koloriti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.